L-Għaqda tal-Konsumaturi, l-GRTU kif ukoll l-MHRA laqgħu b'sodisfazzjon il-Memorandum of Understanding miftiem bejn il-Gvern Malti u dak Libjan dwar ix-xiri ta' żejt mhux raffinat, fuel, diesel, petrol u LPG brati favorevoli ħafna għal Malta. Dan jassigura li l-konsumaturi Maltin u Għawċin ma jkunux affettwati kontinwament miċ-ċaqli eċċessiv tal-prezz taż-żejt kaġunat mis-suq internazzjonali. L-Għaqda tal-Konsumaturi qed tistenna li l-vantaġġ akkwistat permezz dan il-ftehim jgħaddi għand il-konsumaturi fil-forma ta' prezzijiet orħos fil-fuel u l-gass. Min-naħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti Tony Zara feraħ lill-Gvern għal ftehim li ffirma mal-Libja dwar il-prodotti taż-żejt. Qal li huwa kuntent li s-settur tal-enerġija tpoġġa fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet għaliex huwa l-qasam li jaffettwa l-kompetittività ta' pajjiżna. Semma kif l-MHRA ilha snin tisħa fuq il-bżonn li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma jorsu għall-poplu kollu u fisser it-tnaqqis ta' 25% li se jimplementa l-Gvern bħala aħbar tajba ħafna. Il-Kamra Maltija tal-Intrapriżi Żgħar u Medji, l-GRTU, esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan il-ftehim li għandu l-potenzjal li jagħmel il-Malta hub importanti għat-twassil tal-prodotti ta' l-enerġija Libjani għal pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea għandha pjanijiet kbar biex issib alternattivi għad-dipendenza kbira li l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għandhom fuq il-gass mir-Russja. Dan il-ftehim għalhekk jekk ikun żviluppat sewwa u bil-għaqal għandu jingħata sostenn finanzjarju li jeħtieġ biex ikun ukoll ta' fejda u importanza għall-Unjoni Ewropea.